Statements ġenerali, kummenti ta' konfrontazzjoni, il-ħaddiema mweġġajn, dak li ntqal għandu jiġi sostanzjat jew irtirat. Dawn huma uħud mir-reazzjonijiet tar-rappreżentanti ta' trade unions u l-assoċjazzjonijiet li jirrappreżentaw il-ħaddiema fl-Isptar Mater Dei fil-jiem li għaddew dwar ir-rapport ta' John Dalli kummissjonat mill-Gvern. L-Assoċjazzjoni Medika Maltija, il-Union tal-Infermiera u l-Qwiebel, il-Union Ħaddiema Maqudin u l-General Workers Union. Il-President tal-Assoċjazzjoni Medika Maltija, il-MAM Martin Balzan, għal ir-rapport u sproporzjonatament negattiv u għal ir-rapport jinjora l-istħarriġ tal-Eurobarometer li jgħid li 85% tal-pazjenti fl-isptar huma kuntenti bis-servizz li jingħata u li l-produttività tat-tobba u tal-operazzjonijiet żdiedu b'60% f'dawn l-aħħar 5 snin. Il-tabib Balzan kompla li r-rapport wieħed konfrontazzjonali u li ma joħroġ b'soluzzjonijiet prattiċi u speċifiċi. Għana naraw rapport konfrontazzjonali, jiġifieri qisu jitfa' del l-ikraħ fuq il-unions, jitfa' del fuq il-leaders ta' trade unions li jgħid isma' daw jippretendu li jmexxu l-isptar huma. Dwar l-attakk li sar fuq il-family friendly measures, Martin Balzan qal li bejn 60 u 70% tat-tobba żgħar huma nisa u jekk titneħħa l-flessibilità dawn jaqbdu u jirriżenjaw. Il-family friendly measures huma dritt u l-flessibilità hija neċessarja. Jiġifieri jiena naħsibx li għandna nidħlu fi straitjacket riġida li kulħadd jidħol ġo dik il-kaxxa għax inkella ħafna nies, speċjalment in-nisa, sempliċement jirriżenjaw. L-iktar reazzjoni qawwija kienet dik tal-Union tal-Infermiera u l-Qwiebel. Nhar l-Erbgħa l-MUMN sejħet konferenza tal-aħbarijiet li fiha sfidat lil John Dalli jissostanzja l-allegazzjonijiet li saru fil-konfront tal-infermiera jew jirtirhom. Qabel ma jsir dan, l-MUMN mi se tiddiskuti xejn dwar dan ir-rapport. Din kienet l-ewwel reazzjoni tal-President tal-MUMN Paul Paċi dwar dan ir-rapport. Dan rapport għall-Pinnesis tagħna wiċċhom ħmar, ma maħmax bil-mistħija, ħmar bir-rabja ta' xi ħadd jikteb fuqhom affarijiet daqshekk irresponsabbli li huma l-bogħod mill-verità. L-MUMN kienet ukoll l-ewwel union li ħarġet direttivi relatati man-nurses li jaħdmu fit-teatri tal-operazzjonijiet. Minħa tiegħu s-Segretarju Ġenerali tal-UHM Joseph Vella qal li l-Eżekuttiv tat-Taqsima tas Servizzi tas-Saħħa se jiltaqa' biex jiddiskuti r-rapport fiktar dettall u jagħti r-reazzjoni tiegħu b'mod uffiċjali f'konferenza tal-aħbarijiet. Joseph Vella qal li daħlu ħafna l-menti minn ħaddiema li ħassuhom imweġġajn bil-kummenti li kien hemm fir-rapport li kienu ġeneralizzati. Sa issa kellna ħafna il-menti mill-membri tagħna għaliex ovvjament l-ħaddiema fil-qasam tas-saħħa ħassewhom inġurjati b'ċertu kummenti. Kwalinkwe grupp ta' nies ta' ħaddiema ta' persuni dejjem tista' ssib li xi ħadd li mhux qiegħed jilgħab skont ir-regoli, skont il-proċeduri, ma naħsibx li għal uħud għandu jeħel il-maġġoranza tal-ħaddiema li kull filgħodu imorru ġol Isptar Mater Dei biex jagħtu servizz mill-aqwa li jenna iċ-ċittadini Maltin u Awġin. Is-Segretarju tat-Taqsima ta' Gvern u Entitajiet Pubbliċi tal-General Workers Union Joseph Buġejja għal ir-rapport u l-opinjoni ta' bniedem wieħed. Iżda wissa li jekk jiċċaqilqu xi affarijiet mingħajr diskussjoni, il-Union toħroġ direttivi. Però għattilhom ċaru tont li mhux se jsir ċaqli qabel ma niddiskutu għax jekk jkun hemm iċ-ċaqli nagħtu direttivi. Jien nemmen ħafna fid-dialogu soċjali. Ma żgur mu ħanħalli l-ebda rapport jew l-ebda ħadd li jirrombla fuq l-istess ħaddiema. Kien iċwiereb għal Net News.